li għal darboħra erġajna sbaħna hawnhekk bil-grazzja talla għar-raba, if I'm not mistaken, ir-raba ġurnata tal-konferenza tal-fidi li aħna qegħdin nagħmlu u nilqawkom intom li qegħdin nissegwuna online biex ma titilfux dak li l-mulej għandu llum għalikom. Ħanibdew minn issa għadu kemm kellna ftit ħin ta' talb l-imprezzabbli, ġifieri il-mulej fil-preżenza tiegħu tkellimna miegħu, tlabna li verament jieħu over, li verament isir kollox skont ir-rida tiegħu, imlina bil-qawwa, imlina bil-ferħ, għax il-preżenza tiegħu hekk tagħmel, u bil-kuraġġ li għandna bżonn biex inkomplu għaddejjin, isaħħaħna hu. It's not about us, huwa hu li jisaħħaħna kontinwament. Il-kelma li ħanibdew biha llum li ħassejt fl-ispiritu tiegħi għandna ninkludu f'din il-konferenza komunikazzjoni, it's communication, dik li beda jpoġġi fl-ispiritu tiegħi il-mulej. Kemm hija importanti il-komunikazzjoni għax ma tħallinix waħedna. We are never alone, meta aħna nkunu qegħdin f'komunikazzjoni. Aġralkom tipprova taqbad il xi ħadd bit-telefon, tibgħat l-SMSs, jew anyway, tipprova taqbad ma' xi ħadd li għandek bżonn taqbad u ma jirnexxilikx b'xi mod. Iċċempel tibgħat imma fejna dal-irrid. Kemm taqbadkom frustrazzjoni, veru? Frustration, ċertu ansjetà ta' x'seta ġara, għaliex mhux jirrispondu, għaliex mhux qed ikolli feedback lura. Mhijiex xi sensing sabiħ li inti ma jkollokx rispons. Ħafna drabi l-istess jiġrilna ma' Alla. Ħafna drabi jibda nkunu rridu nħossu lil mulej, irridu naraw jaħdem, imma nibdu naraw li huwa silenzjuż. Ġieli ġratilkom, imma kif ma qed nisma' xejn? Kif mhix qed ikolli direzzjoni minnu? Kif għamilt xi ħaġa ħażina? Ma l-ewwel tmur hemm moħħok. Ma x'għamilt? Għamilt xi ħaġa ħażina mulej. Għaliex qed inħossni daqshekk xotta? Nkun isnu għaddejjin minn xi deżert hekk spiritwali. Nitkellmu ħafna bejnietna aħna se kwitt tisma' ħadi. Le sisterta, mu qed nirċievi xejn għax vera xotta vojta. Imma għandna nkunu hekk, m'għandniex nkunu hekk, għax aħna maħniex biss creation of God, maħniex biss kreazzjoni tal-Alla. Il-mulej għamilna uliet. U dik il-pożizzjoni, we have to keep it in mind. Għax bħalma tlabna il-ħajja, it's so, rushing. Il-ħin kollu rush. Għaddejjin il-ħin kollu busy. Għaddejjin, we have to slow down. Irridu nislowjaw ftit. Għax dak li huwa importanti, dak li huwa prezzjuż bħalma hija il-preżenza tal-Alla li tatina s-saħħa, li tatina il-paċi, li tatina l-moħħ kwiet li jista' jaħseb. Għax bħalma dedinna l-kelma Alla ma tani spiritu ta' biża' u tafu il-biża' ġib l-aġitazzjoni, ma tafx fejn int, imma Alla tana spiritu ta' mħabba, alright, qawwa u moħħ jaħseb sew. Iġifieri moħħ dixxiplinat, moħħ li m'għandux konfużjoni, għax Alla mhuwiex Alla ta' konfużjoni. Anzi, Alla huwa Alla ta' ordni. Sewwa, issa, mela f'daw l-4 ijiem smajna ħafna fuq il-fidi, thank God, qegħdin nitalmu x'inhi l-fidi, kif nimbnew fil-fidi, x'nagħmlu fil-maltempata tal-fidi.
il-gradjenti l-bieraħ smajna, il-gradjenti tal-fidi. Ġifieri prattikament mimlijin bħalissa fuq xini fidi. Imma ma rridux issa li wara din il-glorja li qegħdin fiha ta' din il-ġimgħa and we go back to daily life immorru għal ħajja ta' kuljum mill-ġimgħa d-dieħla issa. Reality. Sa nagħmlu? Ħatibqa' ġas biss memorja sabiħa ta' kemm ħadna pjaċir, ta' kemm il-mulej kien preżenti, ta' kemm il-mulej urina affarijiet. Jew se nagħmluha lifestyle millum il-qudiem. Ħanamluha lifestyle li dak li aħna konna fih meta tħanna din il-ġimgħa maħniex se noħorġu hekk. Imma pjuttost se noħorġu pleasing God. Natu ferħ lil mulej, noġbu lil mulej b'dak kollu li aħna tallimna. Għax without faith, mingħajr il-fidi, impossible to please him. Impossibbli, mhux ma nistgħux sa ċertu punta, impossibbli, m'hemmx triq oħra. M'hemmx triq oħra. Whatever we try to do, dak kollu li forsi nimmaġinaw li nistgħu nagħmlu biex noġbu lil mulej, mhijiex biżejjed qatt. Just bil-fidi li dak li qegħdin nitalmu biha. U il-komunikazzjoni li llum xtaqt u ħassejt l-ispirtu tiegħi li għandi nitkellem fuqha għaliex. Għax ħafna mid-drabi da silenzju li aħna nħossu, jew inkella d-deżert li nedu li naddu minnu, meta nibdu nħossu lil mulej il-bot li nkunu nixtuquh naqra iktar viċin, sewwa, imma ma jkunx ġej minnu. Għaliex? Għax hu ġatana weda li qiegħed magħna u ma jitlaqna qatt, u iktar minn hekk qiegħed fina. Kif jista' qatt ikun il-bot minna? Ġifieri, l-għawwa qiegħed fina, ejjew nibdew nagħmlu wara nirċievu nkunu verament nagħmlu l-kelma tal-Alla dik li hi il-verità. Qatt ma jista' jkun il-bot minna, għax qiegħed fina, kull ma rridu nħarsu l-isfel u niftakar Jesus is in me. Ġesu qiegħed fija. Mela mhuwiex il-bot, mela xi ħaġa qiegħda tinkweta lili li mhux qed tħallini nisma' leħnu. My sheep know my voice. Jedinna in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Qatt mu se jċaħħadna minn leħnu. Qatt. Issa huwa milinna verament bażika u sempliċi. Għaliex? Għax għalinna x'għandna nagħmlu. Nitolbu. L-iktar ħaġa li għandha bżonn fidi l-aħwa hi li titlob. Il-fidi u t-talb. L-iktar ħaġa li rajt f'dawn is-snin kollha fil-Kristjaneżmu, jiena hawnhekk l-iktar u iktar, hija li nara nies verament qabdu ir-rivelazzjoni ta' x'inhu talb. It requires a lot of faith. Hemm bżonn ħafna fidi biex inti fiċ-ċirkustanzi li tkun għaddejja minnhom ma tippruvax taqbad u tagħmel li trid u dak li jiġi f'moħħok u ssolvi l-problemi waħdek, ħalli tfittex tara r-riżultati dak li għandek bżonn, imma flok tfittex bil-kwiet li tidħol fil-preżenza tal-Alla u tħallih ikelmek u tħallih tisma' leħnu għax trid fidi biex tasal għaliha din. Għax trid fidi biex temmen li hemm xi ħadd li m'intix qed tara. Alright, li qed jisimak u li ġiġa wedek bil-miktub ħallilek testament li hu xejrid għalik u xħejja għalik. Jiġifieri hemmhekk qegħdin naraw, alright, mhix ġast biss, alright, grazzi mulej għal dak li tallimna. Imma il-mulej oġbu jrid jikkomunika magħna, il-ħin kollu għamilna daqshekk faċli, ma nikkomplikawiex. Kemm hawn minna jħobbu jikkomplikaw il-ħajja, edu li hawn xi ħadd jħobb jikkomplika l-ħajja, ma naħsibx. Ħadd. Dejjem infittxu li ma jkollniex komplikazzjoni fil-ħajja. Sewwa, u l-mulej dejjem għamilna daqshekk faċli. Ħanaqraw skrittura, l-iskritturi jibbekkjaw dak li aħna qegħdin ngħidu sewwa. L-iskrittura li kelli fil-qalb tiegħi, thank God, u nħobba ħafna hija Ġeremija 33.
2 and 3. Ħalli nibdew induqu mit-tubija tal-kelma tal-Alla biex nissodaw, alright, u nikkonfermaw dak li qegħdin ngħidu. Mela Jeremiah 33:2, okay, il-mulej qed jurina li hu stess irid jikkomunikana l-ħin kollu li kienet id-deja tiegħu u mhux tagħna. Jiġifieri meta nibdu nħossuna l-bogħod jew vojti jew xotti fid-deżert, dik tkun vleġġa mill-għadu, alright, li qed jipprova jgħidlek, jattakkalek il-moħħ tiegħek, jitfalek gidba li Alla b'xi mod dawwar wiċċu n-naħa l-oħra. Jew li mhux qed jisimak. Jew li għamilt xi ħaġa tanti kbira li qasiret jaf bik. Jiġifieri ejja ma naqux f'dawn l-affarijiet. Mela Jeremiah 33:2 jgħid, dan jgħid il-mulej li għamel l-art, right? Jiġifieri x'mulej għandna kbir, għamel l-art, sawwara, wettaqa. Jawe ismu. U għalhekk sejjaħli u jien inwieġbek u ngħidlek bi ħwejjeġ kbar. Ħwejjeġ mistura li jint ma toħlomhomx. Jiġifieri ara x'Alla dan qed jgħidilna isma'. Sejjaħli, imma tissejjaħli. Hekk mhux tissejjaħli, ħatibqa' ma tismanix. Jiġifieri ħafna mid-drabi li ma nisimgħux li nħossuna l-bogħod għaliex għax maħniex insejħulu. Meta titkellem ma' ċertu Kristjani sfortunatament, u jkunu għaddejjin xi problemi, l-ewwel ma nsaqsuhom, ovvjament aħna bħala li nkunu qegħdin hawnhekk biex ngħinu f'dan il-kamp. Imma int qed titlob. Mela jien għandi moħħ. Li xi 4 ijiem ma nitlob issa għax ma nafx. Jiġifieri qisek malli semmilhom it-talb. Hekk, jiena mhux għalhekk ġejt biex tgħidli biex nitlob, dik l-attitudni li nara fihom. Irridu xi ħaġa tangibbli li ta' dak il-ħin issa, irrid nara r-riżultat issa. Imma that's not the way ma' Alla. Jekk aħna rridu naslu spiritwalment, jekk aħna rridu it-tjubija tiegħu, jekk aħna rridu his ways għax nafu li huma l-aħjar u taġit għalina, irridu nimxu bil-prinċipji tiegħu. Ma nistux irridu dak li hu tiegħu, imma lilu il-preżenza tiegħu inwarbuh dak li qed jgħid. Mela meta qed tidina, isma' sejjaħli u tara kif jien inwieġbek. Imma rrid il-fidi biex inwieġbu għax jew qed nemmnu jew minix. L-attitudni tiġa qed turi jekk għandix fidi fih permezz tat-talb. Bniedem ta' talb jurik li huwa bniedem ta' fidi. Tara n-nies li jitolbu għejdli bniedem ta' fidi nedlek minnu mit-talb. Bniedem li jkun verament arku bteħ xemx u xita, all right, jitlob no matter what the circumstance, għaliex għax bil-fidi f'xi ħadd bħal medna li ma jidirx li aħna by faith nemnu li qiegħed hemm. Inti tintelaq qudiemu umli, all right, u temmen li qed jisimak. Temmen li qed jgħidlek sejjaħli u jien sa norik affarijiet li jekk ma tagħmilx hekk qatt ma ħadkun tafhom. Aqqas biss toħlomhom għax huma mistura, huma hidden u jurihom biss. Jekk int tinżel arkubtejk u tgħidlu jien mulej. Kemm għandi bżonnok mulej. Naf li qed tismani u ħaniġi fil-preżenza tiegħek, naqbad il-kelma tiegħek, nikola bħall-ikla ta' kuljum għax naf li ħatatini s-saħħa. Naf li ħatatini dak in-nutriment biex dak kollu li ġej kontrija. Jien kapaċi nelbu. Għaliex? Għaxek għalinna? It's already done. Ġesu fuq is-salib lestinna kollox. Tana l-ġustifikazzjoni. Ġabna minn kreazzjoni talla, ġabna u li talla biex nistu nidħlu f'din il-pożizzjoni li nikkomunikaw malla l-missier. Għax kienet permezz tiegħu biss. Qatt ma stajna nidħlu f'din il-pożizzjoni li nistgħu nitkellmu, nitħabbu malla, nirċievu l-komfort tiegħu kemm il-darba.
dak it-toqol u dwejja li forsi nkunu għaddejjin minnu, ma rridx netlek biss naddu tax, naddu ferħ u naddu minn kollox bħala Kristjani, imma ejja ngħidu iktar ma tfittxu meta tkun dak l-istat. Sewwa li m'għandux ikun għax he wants a relationship. Relationship. Iġifieri mhux meta niġu fil-bżonn, we just seek him, infittxuh, huwa jrid dik ir-relazzjoni. Immaġina kieku jkollok ir-raġel jew il-mara, koppja ġifieri, ġodar, jgħixu flimkien imma ma jkellmux il-xulxin. Ma jikkomunikawx daw ma' xulxin għaddejjin tagħmel l-affarijiet tagħha d-dar u jmur għax-xogħol u jiġi u ma jitkellmux. X'relazzjoni dik? Fejn il-komunikazzjoni ta' x'għamilna flimkien, x'għandna bżonn flimkien, kif se naslu għas-soluzzjoni tal-problemi tagħna? Mela dan Alla hekk irid. U meta nkunu hekk, l-affarijiet narawhom iseħħu kuljum quddiem għajnejna. Għax ir-relazzjoni li jkollna, komunikazzjoni miegħu, aqqas hemm bżonn ngħidu isma' issa l-ħin it-talb. Dija qas kważi teżisti ta' fil-Kristjaniżmu li ngħidu isma' issa ħin it-talb. It's a lifestyle li inti tgħixha. Li inti għandek missier li taf li qiegħed hemm, li taf li les biex jgħinek, anzi pjuttost għaċċan biex jara li inti tafdaħ, għax din hi mbagħad he's always there lest biex jenna fil-problemi tagħna. Imma aħna dejjem irridu nitalmu fuq il-fidi, mulej tini aktar fidi, tini ħassara, tiġa tajtek the measure of fate dinna l-kelma. Ma li ġejt imwilet mill-ġdid, tfajdlek il-fidi tiegħi ġo fik. Issa uża. X'inti tista' tinżidlek il-fidi? Uża. Li jarridu nagħmlu aħna nużaw dak li ġiġa ramana bih. So, ir-revelazzjoni li il-mulej illum jurina dal-għodu li f'dan il-passaġġ fej Ġeremija ma ninsewx li għadna kemm rajna kien il-ħabs prattikament. Għaliex? Għax dan dejjem kien ikun mogd, orrajt, meta kien imur iwassal il-mulej kien jgħidlu mur u għajdilhom li ġej il-ġudizzju fuqhom l-Iżrael u l-Ġuda. Għax issa bħalma ħanaraw kienu jweġġu ħafna lill-mulej u kien jafżhom mur jgħidilhom li jekk mhux sa jindmu ġej il-ġudizzju. Imma kienu jitqu bih, ma jagħtux kasu, jiżżufjettaw, sa fl-aħħar fil-ħabs u kien jikbi ħafna hemmhekk. U l-mulej taħt din il-kelma qallu ħanorik ħwejjeġ mistura li għadek ma tafhomx, ħanorik affarijiet li qasbis toħlomhom jekk int tkompli issejjaħli. Għaliex? Għax f'mumenti ibsin faċli ninalqu. Right? U nibdu naħsbu li there is no way. Ma ara x'għamel il-mulej. Mela xitina, x'istu jkunu daw l-affarijiet mistura? Daw l-affarijiet mistura li qed jgħid il-mulej hidden. U għajja x'istu jkunu? Viżjonijiet, taf li l-mulej jista' jtik viżjoni għal ħajtek. Li tbiddillek ir-rotta kollha. Imma jekk ma ntuħx dak il-mument ma niskopru qatt. Mela biex naslu ħafna jedulek, imma x'inhu l-pjan tal-Alla lija? Għadni ma skoprejtux. Xi skop għandi jiena fid-dinja? X'qed nagħmel jien qed neżisti biss? Mhux ngħix. Tista' tiskoprih. Għandna korsa hawnhekk, thank God, how to discover your God-given purpose. Ġifieri għandna 12 lezzjoni prattikament kif niskopruh u ovvjament the main thing is prayer. Ir-relazzjoni malla. Kif ħatirċivija jekk ma jkollokx il-ħin għalih. Ġifieri waqt dawn il-momenti il-mulej qed jitkellem fuq viżjoni li għandu għalik, imma it requires faith to receive it. Inti għandek bżonn il-fidi li qed nitkellmu tant fuqha biex inti tirċievi tiskopri l-viżjoni li Alla għandu. Inti trid tiskopriha u ħajtijilek step by step. Laqqas sejtik xi stampa isma' li ħajorik from the beginning till the end ta' għaliex għax jaqtanna qalbna kieku naqtaw qalbna. U jgħidlek għax tant tkun kbira, tant tkun sabiħa li għalina fin-natural tkun impossibbli.
Imma bekk inkunu nafu li ġejja minnu, għax aħna rridu nagħmluha, rridu wettquha by grace, bil-grazzja tiegħu. Tagħna wisq affarijiet rikki. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, right, li salvatna, li għamnitna dak li aħna llum li qed ingawdu minn dil-preżenza, minn din il-fidi li se toħodna quddiem it-tron t'Alla. All right, imma din hija il-pont, issa il-fidi hija dak il-bridge. All right, hija il-bridge li ħatoħodna minn din il-grazzja li prepara lina Ġesu, li ma kienet tistħoq in-naqat, li ma kienx qatt ma konna noħolmu li b'din il-grazzja nistgħu nitlu fil-preżenza t'Alla u ngawdu minn dak kollu li ġab, imma mill-grazzja, by faith, b'din il-fidi li qegħdin nirċievu u nikbru fiha, se naslu, ora dak il-pont, se joħodna għal-mistrieħ. Right, ġifieri irċivejna. Anke jekk mhux qed naraħħa bħalissa, imma now I stand quietly qiegħda fil-kwiet, importanti dik. Għax once li tlabna, once li għamilna l-petizzjoni tagħna, once li orejna l-mulej li jemminna l-kelma tiegħu u li issa qegħdin nimxu fuqha u niddikjarawha no matter what dak li qegħdin naraw, issa suppost qiegħda f'dak l-istat ta' mistrieħ. U fil-mistrieħ li hija fejt ukoll għax biex toqgħod mistrieħ, irid ikollok ċertu stamina ta' fidi li tgħid nisma' nara x'nara, mhux se jċaqlaqni mill-pożizzjoni li jien naf li rċivejt. Ix inhi, ix fejqan, ix job li rid ix relazzjoni, whatever I'm praying for, dak kollu li qed nitlob għalih, jien ħadd ma ħajċaqlaqni li rċivejtu. Dik hija l-konfidenza li għandu jkollna fina u dak il-bridge sakemm naqsmuh li wassanna għal manifestazzjoni issa. Alla ma jikdibx. La qed jgħidlek sejjaħ li ħanorik, ħanwieġbek, xi darba ħatasal. Taf tkun istantanja, miraklu, araj, u taf tkun by faith, bil-fidi li jrid jara fina biex wara kollox noġbuh. Sewwa, kieku il-fidi fiex tidħol jekk nirċivu kollox istantanjament. Issa dak il-pont li qed ngħidu tal-fidi huwa pont li rridu naqsmu. U fih x'namlu aħna? All right. Fil-revelazzjonijiet li tina l-mulej, f'daw is-sigreti li jorjomna biss fil-preżenza intima li konna miegħu fl-imkien. Huma affarijiet li rridu nagħmluhom. Irridu nagħmluhom as we go along sakemm naraw il-manifestazzjoni. Imma ħanibqu daqsxejn fuq l-istorja ta' Ġeremija. Mela hemmhekk kien qed jagħmillu sejħa għal komunikazzjoni diretta miegħu biex il-pjan li kellu għal dan il-poplu li tant weġġu lil mulej xorta rid jagħmilha kellu pjan għalihom li jagħmel patt magħhom li ma jitlaqhom qatt. Alla volja weġġuh bħalma ħanaraw hawnhekk ara x'qal fuqhom meta kellem il-Ġeremija li kien poplu, right, li kien iweġġu, li kien poplu li b'xi mod jinkieħ dil-kelma qal, poplu jinkien il-ħin kollu. Għaliex għalhekk? Għax kien poplu li jaf xi jrid Alla, jaf x'qed jistenna minn għandu, imma kien kontinwament jirrepeti u jibqa' jagħmel l-istess affarijiet. Il-ħażen f'għajnej Alla, l-idolatrija li Alla tant kien jobod, kien jibqa' dejjem jagħmel dal-affarijiet. U ġiet id-distruzzjoni fil-fatt, ġiet id-distruzzjoni u l-assedju fuq dawn il-pajjiż ta' Ġerusalem u Ġuda. Imma issa kien wasal iż-żmien tar-restawrazzjoni, ma felaħx Alla jarahom iktar f'dik il-pożizzjoni. U hawnhekk kien qed ikellem lil dan il-profeta u kien qed jgħidu isma' ibqa' smani għax għandi is-soluzzjoni ta' kif dal-poplu irrattab qalbu u nġibu f'dik il-pożizzjoni li jirċievi minn għandi. Irrid nagħmel patt miegħu, patt li nurih li jien mhu se nitilqu qatt. Jiġifieri araw, anke nkunu f'pożizzjoni forsi mhix pjaċevoli quddiem Alla, ma xorta mhux se jaqta' qalbu minna ta'.
Anki jekk bniedem għadu marċivix it-twelit mill-ġdid, kontinwament qiegħed moħħilmu lej. Ġesu meta mitalina konna kollha għadna midimba. Ħadd ma kien qaddis, kollha konna maħmuġin u midimba, imma he still did it. Issa, u jagħmilha u kull min irid, kull min verament iħoss għax ċertu sitwazzjonijiet l-Ispirtu talla qiegħed dejjem magħna ovvjament u li jikkonvinċina nersqu lej il-mulej anki biex nitwildu mill-ġdid. Huwa li ressaqna lejh imma b'ħafna ċirkostanzi, ħafna drabi imbaxxu rasna li verament nisseparaw ruħna l-mulej b'xi ċirkostanza li tiġri f'ħajjitna veru. Ġifieri imma Alla jippermettihom daw għaliex għax ikun qed jara alright, il-bot fejn inkunu se naslu jekk ħanibqu mingħajru. U dik ma jiflaħix għax hu jrid il-kull soul, il-kull ruħ, alright, li issalva. Ma jrid jara il-ħadd jispiċċa fin-nar tal-infern. Il-mulej Ġesu meta ħa dik il-passjoni ma kienx ħarxa ta' xejn. Ma kienx ħarxa ta' xejn. Għax kien jaf u kien qed jara fit-telfin tal-bniedem se jiġrilu, fejn se jispiċċa. Eternità, eternità. Jiġifieri with no end. Hawnhekk ikonna xi konna ċirkustanzi bsin ta' dwejja whatever, dejjem hemm tmiem. Dejjem hemm an ending għalihom illum jew għada. Imma jekk Alla ħares qatt bniedem ma jersaqx lejn Ġesu Kristu u jirċivih bħala s-sit u s-salvatur ta' ħajtu, hemm a never ending, iprova laqajnik bħalissa. U għejt, imma kemm jiena verament privileġġat mulej. Li b'xi mod ressaqtni lejk mulej. U ent il-qalbi verament tinfetaħ u tirċivi is-salvazzjoni minn għandek Ġesu. U f'dan il-waqt l-aħwa hekk qed inħoss fl-ispirtu tiegħi. Nitolbu. Għal dak li qed ipoġġilna f'qalbna l-mulej, in-nies tal-familji tagħna, xi ħbieb li nafu fuq ix-xogħol, li nafu li għandhom bżonn il-mulej f'ħajjithom. Biex verament ikollhom inkontru ma' dan Ġesu. Issa, mulej, nollulek il-dawn il-persuni li jint qed ippoġġi fil-qalb tagħna, mulej. Biex verament il-qawwa tal-Evanġelu tiegħek, mulej, ma jibqux jirreżistuha f'isem Ġesu Kristu, imma jirċievu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Issa stess, mulej, dik il-need, dik il-bżonn to repent, biex verament jindmu mulej. Int Alla li tista' kollox, tilħaq il-kulħadd sa l-iktar rokna remota li hawn fid-dinja mulej. So we put these people, impoġġu dawn in-nies missier. U f'din il-preżenza mqazza tiegħek mulej qaddis. Nemnu nitolbu li issa stess int qed tinqeda buliedek li għandek imxerdin mad-dinja kollha mulej. Biex verament ikunu effettivi fix-xandir tal-Vanġelu tiegħek mulej u li saltnatek tkompli tikber mulej qaddis u tkompli tinxteret iktar minn qatt qabel f'dan iż-żmien, dan iż-żmien qiebes mulej, dan iż-żmien ta' dlam. Mulej nitolbu biex il-Knisja tiegħek tkompli tiddi u tixel mulej u tkun effettiva, tkun verament id-dawl tad-dinja u l-melħ tal-art. Mulej, ejn il-Knisja tiegħek verament tkun is-soluzzjoni għad-dinja missier. U grazzi li jintu kollok ħnina. Int mimli ħnina, mulej. Int mimli ħnina, mulej. Halleluja, grazzi li issa stess qed tagħmel dan l-affarijiet missier. Le m'hemmx silenzju f'Ġesu. M'hemmx silenzju. Alla qatt mhu silenzju, slaħwa. Inkunu aħna li nitbedu b'xi mod. Li ma nħalluhx jitkellem anke waqt li qegħdin nitolbu. Meta qegħdin nitolbu, it's not about our needs. Ħafna drabi nitolbu biss meta jkollna xi bżonn. Irridu nħalluh ikellimna. Hemmhekk nifqu kultant. Ejd dak li għandek tgħid, u mbagħad meta jiġi biex ikellmek. Tieqaf. Ħafna drabi nifqu ma nisimgħux leħnu. Għaliex teduli ma nismax leħnu? Għax ma għandekx ħin.
Iqaf, slowja daqxej. Mole jenna nislowjaw, verament. Unħallu lilek taħdem, missier. Mela, għallajtin għal-qawwa biex namlu rida tiegħu l-aħwa Deuteronomju 8, 17-18. Jedinna, m'għandekx tgħid f'qalbek il-ħila tiegħi u l-qawwa ta' idi kisbuli dak li għandi u dak il-ġid kollu. Ftakar fil-mulej Alla tiegħek għax hu jtik il-qawwa biex tikseb dan il-ġid. U jtik il-qawwa biex tagħmel ir-rida tiegħu. U jtik il-qawwa biex titlob. U jtik il-qawwa biex tevanġelizza. Għafna drabi ngħidu minn fejn ħanġiba dil-qawwa, ma jien mhux kapaċi għalhekk u jien mhux kapaċi għalhekk. Ejjew neħdu postna l-aħwa. Bil-fidi. Għax issa irridu noħorġu minn hawn suppost iktar minn qatt qabel. All right? Dak li tallimna mhux ġast jibqa' memorja bħal medna xi stampa sabiħa li ġrat din il-ġimgħa u nerġu għalli konna gem. Dwejja, sa nagħmel. All right, desperazzjoni, tuħta qalb. These are not our portion. Daw mhuwiex il-porzjoni tagħna. Faith. Il-fidi. Faith is the victory. Qed nipprova niftakar minn kien dak li ġie għalli minna. Faith is the victory. Faith is our victory. U kien nikantaħħa. U konna ngħiduha u niddikjarawha. Faith is our victory. Dik hija l-vittorja. Jiġifieri jekk maħniex qegħdin nimxu fil-fidi, m'hemmx vittorja. That's it. M'hemmx vittorja. Jiġifieri jekk b'xi mod qed nippruvaw naslu mingħajr il-fidi u noqogħdu naqra attenti wkoll. Għax il-fidi tirrikjedi li aħna nfittxu l-xemm miktub. Li aħna nfittxu l-kelma tiegħu ta' mhux just what we feel biss, għax ħafna drabi x'naqgħu. M'għandniex ħin biex nisimgħu il-kelma, biex naqraw il-kelma. Imma li nisimgħu leħnu biss imbagħad għax immorru on the other hand. Għax l-Ispirtu Santu qalli kemm nibża minnha dil-ħaġa. Vera l-Ispirtu Santu jgħidlek, imma jrid ikun eżatt ma' dak li hawn miktub. Għax inkella jaf ikun xi spirtu ieħor. Taf kemm nisimgħu vuċijiet hu? Vuċijiet kemm tritaw. Jiġifieri meta nisma' xi ħadd jgħid Alla qalli, noqgħod daqsxejn attenta x'inhu jgħid jien. Fimt? Noqgħod daqsxejn attenta għax irid inkun ċert. Tafx inti tagħmel titkellem fisem Alla? Speaking in the name of God. Illa llu kemm titkun retta. Kemm irdu nkunu retti, imma ja ngħidu jitkellem qegħdin nitħabbu miegħu aħna għal xi ħaġa li qed infittxu personalment, mhux għal ħadd ieħor. Sewwa, imma it takes time ukoll. Ġifieri irrid inkun ċerta li smajt u smajt sewwa. Bil-fidi, bil-paċenzja, inkun ċerta bil-frott li qed jurini matul il-ġurnata, b'dawk forsi xi ħadd ġi kellimni jew b'xi ħaġa li mulej jagħtini risposta b'xi ħadd. Imma itieħu żmien. Dik hija il-pont li qegħdin ngħidu mill-grazzja li inti tlabt li l-mulej qed itik risposti, all right, bil-mod il-mod, dak huwa l-pont li se jwasslek għal mistrieħ fih, all right, God is working. Grazzi mulej. U m'għandux noqogħdu silenzjużi però. X'iridu nagħmlu? Nirringrazzjaw. Grazzi mulej għax hemmhekk issa ġejja faith in action. Issa rridu nuru l-azzjoni. Grazzi mulej li jien infejqa f'isem Ġesu Kristu, grazzi mulej li dir-relazzjoni tranġat m'għadniex f'dik is-sitwazzjoni li konna, qed nara l-frott fiż-żwieġ tiegħi, qed nara l-frott fit-tfal, qed nikber fil-Kristjaneżmu. Grazzi mulej u faħrek. U iktar ma tagħmel hekk, that is a kind of prayer, all right? It's a principle of prayer, huwa prinċipju ta' talb. Iktar ma nagħmlu hekk u qed nuri l-fidi, taf x'iżjed qed jiġri, iżjed ix-xitan qed jaħrab. Bħalma jedinna fil-kelma tiegħu. Issottometti ruħek lej Alla. You are resisting the devil and he has to flee. He has to flee. Irid jitlaq, mhux jekk irid jew jekk jogħġbu, le, irid jitlaq. Halleluja. Għaliex? Għax dawn huma affarijiet prattiċi, all right?
li il-mulejta omna, mux ġas biex jibqu fil-ktib, il-mulejta omna biex nużawhom u naraw ir-rebħa. L-armatura, orrajt, sabiħa li aħna naraw bil-helmet u bil-tarka u jinnaf minn fuq sisfel nkunu kavrati biex lebda vleġġa li jitfa ma tmissna u ekku, imma kollox bil-fidi, il-ħadd ma tara għaddejjin b'dik l-armatura, sewwa fit-triq, muraran għaddejjin bil-Kristjani, sa ċertu punt, grazzi mulej għax nkunu qed nidru x'aħna, imma immaġina dik l-armatura kollha li kienu jilbsu sewwa dik il-helmet u dak il-bis tal-ħadid tqil. Ġifieri, imma fl-ispirtu u bil-fidi aħna kirdu naraw lil nfusna ta' kirdu naraw lil nfusna u naġixxu hekk. U x-xitan jitlaq. Għaliex qed netek? Grazzi mulej għax nemmen xem miktub. U b'dik b'lem miktub naġixxi l-attitudni tiegħi tibqa' hekk. Mhux dak li jiġi f'moħħi għax il-moħħ huwa l-battlefield fejn jattakka. Il-moħħ jattakka, ġifieri hemmhekk noqogħdu attenti biex nipproteġu bil-helmet. Ġifieri, u l-iktar ħaġa li nipproteġu, orrajt, x'inhi hija l-identità tagħna, il-ġustifikazzjoni li Alla minn sempliċiment kreatura ġabna u liet ma nieqaf qatt ngħidha di, u liet issa aħna għandna dritt nidħlu quddiem il-missier, nitħabbu ngħidulu aba papa u iktar minn hekk uritna lilu. Aħna uritna lilu. We inherited God. U ħallukom minn daw il-ħafna li kunu jadulkom għax intom brainwashed u għax intom estremi. Le, maħniex estremi aħna nies li rajna l-kelma talla, emminnija, irċivejnija u nejxu bija, halleluja, dawk it-tib ta' nies u fisem Ġesu Kristu dak irridu nxandru. Dak irridu nxandru għax inkella tkun fidi jew talim fals. Mela, m'hemmx silenzju le min-naħa Alla, all right? Fittex il-preżenza tiegħu u dejjem niftakru meta nkunu f'xi pożizzjoni daqsxejn jibsa x'għamel magħna fil-passat. Dak li Alla għamel darba jibqa' jagħmlu. La darba għenek u ħarġek li m'għandi l-ebda dubju li dejjem ħadem hekk ma' kulħadd, ma' wliedu l-mulej. Imma b'xi mod forsi ninsewh. Imma jekk aħna f'dan il-kwiet li qegħdin ngħidu bil-fidi l-aħwa għax biex toqgħod bil-kwiet, bil-qiegħda, all right, jew x'imkien għall-kwiet waħdek, ukoll titil-fidi għax tibda toqmos biex tqum. Ġifieri it requires faith anki biex nisimgħu leħnu. U gawdih dan il-mistrieħ, gawdih għaliex huwa żmien fej jaf jurik taf tkun ċavetta għal dak li int ilek titlob għalih. U peress li m'għandekx ħin, qed kull darba jaħrablek. Jaf ikun qiegħed jaħrablek. It-talb l-aħwa huwa xi ħaġa imprezzabbli. Jien nitpaxxa meta nkunu qegħdin nagħmlu t-talb, speċjalment nhar ta' Sibt u nhar ta' Erba' qabel is-service, u nara tfal. Aw ħlewwa ta' tfal. Kemm għandhom 8 snin, 9 snin. Imma nibda ngħid kif talmu jitolbu hekk dan. Issa aħna għandna il-courses ta' kif x'inhu talb u kif nitolbu effettivament. Sewwa. Imma daw it-tfal għadhom m'għamluhomx. U f'moħħi ġiet hekk. Għalhekk il-mulej jedinna bħal daw tridu tiġu biex tirtu s-saltna tal-Alla. Bħal daw iċkejknin. Għaliex? Għax la tarhom bil-biża' jafdaw u kemm ikunu konfidenti. Saħansitra jitolbu għal il-ħbib tagħhom tal-iskola, all right, għaliex huma irċivew il-mulej issa irridu jaraw il-ħbib tagħhom f'dik il-pożizzjoni, iwasslu l-Alla mat-teacher bla biża ta' xejn, Alla volja ħasra iħossuhom imwarbin. Allura hemmhekk qed tara veru meta għallina tidu tkunu bħalhom. Jiġifieri hekk iridu nintelqu b'din l-umiltà u b'din it-telqa, inwarbu kollox. Saħansitra anki jitilfu l-ħbieb ta' daw. Jasra, jitilfu l-ħbieb. Jiġifieri ikunu xi parti minn xi jinnaf grupp,
Fimt? Umbat, għax jibdu jwaslu l-mulej, iwarbuhom. U saħan sitra jedulhom, kemm ħaddum tgħid int, barix nisma' aktar fuq Ġesu. Fimt? Imma l-istess spirtu li għandna aħna għandhom daw it-tfal li jiġu waw, jitalmu, jisimaw, Alla volja għadhom żgħar. Imma il-kelma talla ħadmet fihom, all right, u l-istess spiritu li jaħdem fina ħadem fihom. U titpaxxa tarhom imma m'għandhom l-innoċenza aħwa, m'għandhomx ħażen u m'għandhomx id-dubju li jiġi fil-moħħ tal-adult. They just trust. U għalhekk bdejt biha di, min irid jikkomplika l-ħajja? Ħadd ma jrid jikkomplika l-ħajja u jaħasa kemm nikkomplikawha u nipprovu nfittxu soluzzjonijiet minn nfusna jew minn fuq il-Google u minn fuq l-internet u nħarbtu moħħna iktar mill nkunu qegħdin sew u mbagħad nibdu naraw risposta tetek u l-oħra tetek. Meta din il-kelma hemm il-qawwa, hemm l-ispirtu talla, hemm il-verità, all right, hemm u nnifsu Ġesu Kristu huwa l-kelma talla, ma jfalli qatt. Mela, ħalli nasal għal-konklużjoni. L-istess ħaġa li jagħmel ma' Ġeremija. Il-mulej għamilha mal-Knisja tiegħu. Sewwa aħna li imweldin mill-ġdid, kontinwament tagħna dal-privileġġ sejjaħli u jien inwieġbek. All right, ġifieri l-istess li qal dan il-profeta, illum hija offruta lilna. U kull ma rridu nuru fidi fih biex meta qed idilna sejjaħli, prattikament insejħulu. Mhux nistennew li xi ħaġa sseħħ għax nixtieqha jew għax naf li hemm miktub biss. Ma jqallek sejjaħli, jiġifieri irid komunikazzjoni. A two-way communication fej jien nitkellem u jirrispondini lura. Imma rridu noqogħdu attenti, all right, li ħafna drabi meta nkellmuh il-mulej ġiġa nkunu penġejna u fassalna l-answer. Vera, nkunu diġà qed nistennew xi ħaġa kif penġejni aħna, jew kif nixtiequ aħna. Hemm momenti u anki petizzjonijiet li għadulhom aħna nagħmluhomlu lil-mulej li għax hu ġeneruż u għax hu jista' kollox u għax iħobbna. Jafitihomna qatt li ma jkunux imweda, imma jafitihomna jekk jara li lilna b'xi mod once li tihomna se nitbedu minnu mbagħad għax ħafna drabi meta nirċievu dak li jkun irridu, nosfru u ma jaranix iktar. Sewwa imma dik mhijiex il-wej li jrid. Imma hemm talb li huwa nadulu t-talb tal-fidi. All right, it-talb li huwa imwiet. U li kull ma trid prattikament, kull ma trid taqbad dik il-kelma, all right, u tkellmu lura biha. Kull ma trid tgħidlu mulej, inti qed li bil-ġrieħi tiegħek jien infejqa. Daqshekk. And I'm going to stand on that promise. U li ġifri l-attitudni anki fit-talb tieħu xejra differenti. Hemm fej titlob jekk inti trid mulej. Għax għadek ma wettilix imma jekk inti trid, jien ħanitlobha din, ħanistennija minnek. Imma hemm ukoll it-talb tal-fidi, dak li Alla wedna diġà miktub, kull ma trid tedlu grazzi mulej. Għax jiena nemmen dak li int qed tgħid fuqi, mhux dak li qed jgħid l-għadu, mhux dak li qed jgħid it-tabib, mhux dak li qed jgħid l-avukat, mhux dak li qed jgħid in-notar se jseħħ biss dak li tgħid int. Ħajsir minni skont kelmtek, palma qaltlu Marija. U taf x'ġaraw malli qalet hekk. Bub, il-qawwa tal-Ispiritu Santu niżlet fuqha. U bl-istess mod meta aħna ngħidulu ħajsir minna skont kelmtek mulej. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu tinżel fuqna. Timmanifesta, għax propju hu diġà qiegħed fina, sewwa imma mbagħad timmanifesta. Għaliex ix-xitan ikun dabbar rasu, għax inti you submitted, inti is-sottomettejt lej il-mulej, irreżistejt lilu lix-xitan, and he flee.
u tkun libra li tirċievi dak kollu li l-mulej Alla għandu għalik. Din hija il-ħajja, orajt li ngħidu aħna it's a life of prayer. Imma hija ħajja ta' fidi wkoll. Ħajja ta' fidi kontinwa li ħadd wassalna wara kollox għal dak li Alla wedna. Alla ma jikdibx. So, ġifri, ekk aħna we keep this in mind, ma nistgħu niżbaljaw qatt. Ukoll l-aħwa niftakru, orajt, bħalma jedinna Psalm 62, ħanalqu bil-kelma. Psalm 62 jedinna minn 5-6. Sabiħ ħafna. Falla biss, importanti dil-kelma, falla biss il-mistriħ ta' ruħi. Mela fih għandek ċertezza li jekk int għandek bżonn paċi u mistriħ se ssiba fih, għal ruħek. Għax min għandu tiġi nittama, min jista' jtik it-tama? Ebda bniedem, kull bniedem huwa suġġett li jfalli. Alla biss huwa infallibli. Mela allura it-tama li tiġina minnu bil-fors ittik il-ħeġġa li tkompli għaddej, għax hu ma jfalli qatt. U biss il-blata u s-salvazzjoni tiegħi. U il-ken tiegħi huwa l-ken. Huwa dak il-post li jint tista' tmur tiġri fih anki f'momenti ta' aġitazzjoni, anki jekk jiġi l-biża', imma taf għandek tiġri fil-ken tiegħu, ħalli joħorġok minn dak kollu li jiġi kontrin. Xejn ma jċaqlaqni falla. Xejn, iddikjaradi, għid xejn mu se jċaqlaqni falla. Xejn. Is-salvazzjoni u l-ġeħ tiegħi għax hu il-blata qawwija tiegħi huwa l-ken tiegħi. Ġifieri m'hemmx għalfejn nagħmlu xi kapitlu sħiħ li jaqtanna qalbna biex niddikjaraw ta' xej, ejtek biss, u Alla biss il-mistriħ tiegħi, u biss il-ken tiegħi, int biss is-salvazzjoni tiegħi. X'jista' jagħmel lil bniedem? Xej. Allelujja. Mela, niftakru, all right, li kull ma rridu għal din il-lifestyle hija li nemnu l-aħwa. Believe. Daqshekk jgħidlek il-mulej. Emmen, daqshekk. Ma qallek xejn iktar. Emmen. Itlob. Dan huwa kliem Ġesu. Emmen, itlob, irċievi. Kif? Int qed temmen, all right. La tħares l-għalem u laqqas law u taqbel malla hekk tirċievi, jiġifieri issa se nisma' x'nisma'. It's too late. Għax dak li Alla żera fija mu ħajċaqlaqni ħadd minnu. La bli nara, la bli nisma', la bli nħoss. Imma b'dak li hemm miktub. Imma it has to be by faith. Bil-fidi għax mhijiex faċli l-aħwa. Hija l-grazzja tiegħu biss. All right, il-fidi hija dak il-pont li semmejna, imma ċ-ċertezza hi li ħanaslu għal-manifestazzjoni. Jekk aħna nimxu pass kif qiegħed jgħidilna l-mulej. Mela nemnu, nitolbu, nirċievu b'dan il-mod, naqblu f'agreement. Toqgħodux silenzjużi, użaw il-vuċi għax bħalma jisimgħu l-anġli. Bħalma tgħidilna orrajt il-kelma li meta jisimgħu il-vuċi talla imorru jwettquha. All right, iwettquha. Ġifieri dak int li int qed tiddikjara l-anġli tal-mulej jmorru jwettquha għalik. Hekk tgħid Psalm 103 verse 20, il-mument li jisimgħu il-vuċi talla jmorru jagħmluha. Ġifieri int uża ħalqek, ħalli jkun il-mouthpiece tal-mulej biex tibda tgħid dak li jgħidu u l-anġli jaħdmu għalik, mhux jaħdem liħor. All right, għax imbagħad jekk inti ħatejt your words are containers. Huma containers, all right? Ġifieri issa jekk bħalma jaħdem it-tajjeb, l-anġli talla, l-ispirtu talla, in-naħa l-oħra, in-negattiv u l-ħażin jaħdem ukoll. Ġifieri issa toqgħod tisħet lilek innifsek u teqret u tikbi. All right, titlob ħażin għax ħafna drabi ix-xitan jinqeda biha wkoll di ta'. Oqgħodu attenti kif titolbu. Dak li hemm miktub mwiegħed, toqgħodx titlobulu. Ġifieri, inti taf li qiegħed imwiegħed, take it. Aqbdu għajlu grazzi mulej għalih u rrid narah f'ħajti. All right, dak li mhux imwiegħed iwa saqsi għalih. Imma dak li imwiegħed
Kalla jgħidlek isma' jien ma tlikx li int infejqa, għalfej qed titlobni biex infejqek. Int infejqa, għandek il-fejqan f'isem Ġesu Kristu. Ora, mela għejdlu by faith jien sa nieħdu mulej, għax int hekk. U meta l-muljer jara din it-tip ta' fidi, bħal mara fiċ-ċenturjun meta qallu m'hemmx għalfej tiġi int anke l-kelma tiegħek biżejjed biex tfejqu l-qaddej tiegħi. X'ġara dak il-ħin? Seħ dak li qal. Ora dak il-ħin stess il-qaddej fiq. U Ġesu x'għamel? Kien meraviljat għalek. Bidik it-tip ta' fidi. X'għamel da xejn? Stqar, grazzi mulej, għax biżejjed kelma minn għandek. U l-qaddej tiegħi jkun infejja. Wow. Thank you Jesus. Halleluja, mela nkellmu l-muntanja, ma ninsewx din ukoll imma, Jekk hemm xi ħaġa qiegħda fik f'ħajtek, titkellimha wkoll. Bil-fidi, ħallik milli qed ħadd ieħor u n-nies u x'ha jaħsbu, aqbad kellima ikmanda iktar milli kellima, ikmanda titlaq. Għax Ġesu hekk għalinna. Orraj, aħna dak li jgħid Ġesu, sagrosant. Mela hu għalinna, ejt lil dik il-muntanja. Tinqala minn hemm u xtaħħa fil-baħar. U hekk għamel jekk tittara titlaq, inkella ħdib hemm. Sewwa? Inkella tippruvax iġġib soluzzjoni oħra, hemm ħatibqa' aqlaħħa minn hemm kellima u tinqala. Ix-xitan l-iktar ħaġa li jrid li ma nemnuhomx dal-affarijiet. Sewwa? Hekk ma nemnuhomx hu sa jerbaħ. U mhux nemnuhom biss, irridu nagħmluhom. U l-aħħar ħaġa naġixxu daqs li kieku tiġà manifestata. Ora, li hija r-realtà tagħna diġà. U la tlabna bil-fidi u bl-istennija, ħin jew ieħor se naraw il-manifestazzjoni. Ora, ġifieri, dik hija a life li Alla toġbu bil-fidi. James 5:16 ħanalaq biha bdejna biha anki t-talb illum. Jgħid hekk, staqarru mela lil xuxin b'nubietkom u itolbu għal xuxin. Għaliex? Biex intom tfiequ. Mela din hija pożizzjoni biex l-inna tiklirjana minn ġewwa għandna x'għandna offense, nuqqas ta' maħfra, whatever. Ora, meta aħna nitnatfu minn hekk, jgħidlek inti fiqt. U t-talb imħeġġeġ tal-bnidem ġust, ġifieri tagħna tal-uli tal-bnidem ġust, li Ġesu ġustifika b'demmu, dan it-tip ta' talb, orrajt, jiswa ħafna. Bl-Ingliż jgħidlek, this prayer, heartfelt and persistenti, ġifieri taqafx. Mhux tibqa' tirrepeti l-istess talba, tlabt, irringrazzja l-Alla u jibqa' faħru. Ġifieri hemm tliet affarijiet differenti li qed nagħmel issa. Alright, hija l-persistent prayer of the believer, of the righteous believer, dak li jemmen u dak li huwa redeemed, mifdi, is accomplish much. Għaliex, when it is in action, hija effettiva ta' għaliex, għax hemm Alla qed jaħdem. It is dynamic jgħidlek. Time bomb. Li kienet tiġa rilaxxata fil-bidu ta' din il-konferenza. Time bomb. Ġifieri ara l-qawwa tagħha. Imma rridu nkunu nafu x'qegħdin nagħmlu aħwa. Mela, f'isem Ġesu Kristu jiena hawnhekk wasalt fit-tmiem dan il-messaġġ. Nispera li kien ta' ispirazzjoni għalikom u hekk kif ħankomplu issa dal-waqt is-sessions li jmiss u kif qed naslu ukoll anki għat-tmiem ta' din il-konferenza, imma bqal wieħed minħut illum, waħed aħna nitolbu. Vera qed naslu għat-tmiem tal-konferenza as such il-ġimgħa li aħna imma ħajkun bidu. Bidu ta' konferenza oħra għalina personali li tibqa' għaddejja. Alright, biex b'dak li tallimna din il-konferenza sa tibqa' għaddejja tul ħajjitna kollha. Halleluja. U mu bil-wifqa ħan nispiċċaw b'talba l-aħwa. Halleluja, grazzi mulej, glory to God. So, Mr. Addis, nirringrazzjak mulej. Li jint ma teda qatt, ma tiqaf qatt. Tiġri warajna mulej biex aħna ma nejjewx, biex aħna nibqu dak l-uliet
li inti tidna nkunu, u rrit b'saħħitna, u rrit li nġibulek glorja mulej, u rrit li verament nissejħu bl-isem ta' dak is-sit tagħna, Kristjani, għax verament aħna ta' Kristu mulej qaddis. So we just want to thank you, Lord, ta' dak li għamitu l-ħat kompli tagħmel matul din il-ġurnata. Għaw xi ħadd li qiegħed diġà għall-ewwel darba, qiegħed l-ewwel darba u ġew illum dal-għodu. Okay, mela kulħadd. We just want to thank God li aħna salvi, li aħna tiegħu, li aħna wliedu, isem Ġesu Kristu. Amen. U amen. Grazzi mulej. YouTube aħna nirringrazzjawkom u nistidnukom biex minnaw ftit ieħor, forsi naf 10 minutes kwart oħra, nkunu nistgħu immorru għas session li jmiss. Amen. Alleluja. Amen.